Wara ultimatum u dikjarazzjoni ta' tilwima mal-Ministeru għall-Edukazzjoni, il-Union tal-Allima l-MUT ħabbret permezz ta' stqarrija li qed toħroġ set ta' 9 direttivi lil grati ta' impjegati fl-iskejjel li joffru s-servizzi tal-istudenti, impjegati li jaħdmu mal-Ministeru għall-Edukazzjoni u s-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika. Dawn id-direttivi qed jinħarġu wara aktar minn 12 il-xahar ta' negozjati dwar il-ftehim ġdid għal dawn il-grati li jinkludu counselors, konsulenti, youth workers u ħaddiema tar-riżorsi. L-MUT saħqet li hemm nuqqas serju f'dawn l-oqsma li qed jaffettwa s-servizz lejn l-istudenti fejn l-iskejjel għandhom ammont minimu ta' ħaddiema biex jindirizzaw il-ħtiġijiet ta' dawn is-servizzi tant kruċjali għall-istudenti. Id-direttivi jinkludu fost l-oħrajn l-ebda xogħol fuq il-programm My Journey, l-ebda sottomissjoni ta' rapporti annwali u rapporti oħra, l-ebda tweġiba ta' emails u telefonati li għandhom x'jaqsmu ma' xogħol u li ma jattendux għall-laqat organizzati lilhom mill-amministrazzjonijiet tal-iskejjel. Din hija oħra minn sensiela ta' direttivi li kienet kostretta toħroġ l-MUT wara li l-Gvern b'mod konsistenti qed jibqa' jirrombla minn fuq l-għalliema.